Il-Milied tal-Maltin issa saret f'dal-Milied tal-Maltin. Dan f'arranġament ġdid għal kanzunetta sinonima mal-Milied fuq l-istazzjonijiet One. Kanzunetta li sarilha kliem ġdid minn Ray Mahoney li jirrifletti l-ħidma tul is-snin fl-istazzjonijiet One filwaqt li ħares lejn il-ġejjieni. Dan flimkien ma' video ġdid. Dawn bis-sem ta' artisti stabbiliti u oħrajn żgħażagħ. Il-kanzunetta oriġinali inkitbet fl-1992 bil-kliem tal-mibki George Saliba. U l-arranġament il-ġdid qed isir anke fl-isfond tal-25 sena ta' xandir fuq One Radio li se jkun iċċelebrat is-sena d-dieħla. One Radio li rat tnedija tal-logo ġdid u iktar tard din il-ġimgħa se jkun inawgurat studio ġdid tal-ogħla kwalità li minnu jixxandar One Radio. Tkellimna ma' Maestro Dominic Gallia li kiteb il-mużika oriġinali u attenda għall-arranġament li sar. Mill-arranġament, il-mużika ma nbidlet xejn minnha, però sa l-libsa li tajnija iktar moderna, użajna strumenti live, kważi kollox live fiha, ma fiha xejn synthesizers u hekk. U naħseb minn dak ir-rigward għoliet is-song. Fil-fatt id-diska ngħatat ħsejjes u strumenti ġodda li jirriflettu d-dinja mużikali tal-lum. Fil-kumment tiegħu iċ-chairman ta' One Jason Mikallef wera s-sodisfazzjon tiegħu mill-kliem sabiħ tal-kanzunetta kif ukoll mill-arranġament il-ġdid. Xogħol li ħares lura lejn is-suċċessi u l-qudiem lejn il-ġejjieni. Allura l-iskop tagħna huwa filwaqt li nfakru daw l-istazzjoni komplu jiġġeddu. Allura din hija parti importanti ħafna miċ-ċelebrazzjoni li għandna fi programm wiesa' ħafna ta' ċelebrazzjonijiet fl-okkażjoni tal-25 sena ta' xandir ta' kisbiet u suċċess ta' One Radio.